Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista mill-ġdid ħareġ Għonqu l-esponenti għaw Jason Azzopardi dan wara li telaqlu r-riservat f'parking f'Taslima. F'konferma oħra ta' kemm il-Partit Nazzjonalista u marbut ma' Azzopardi ftit wara li sar magħruf li ma kienx hemm għalfejn jibqa' jkun hemm parkeġġ riservat għalih, l-istess Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija jiddefendih akkost ta' kollox. Fil-fatt l-istqarrija tiegħu il-Partit Nazzjonalista indika wkoll li se jkun qed ikompli jibqa' jiddefendi lill-eks deputat u avukat tal-għaqda Repubblika. Din id-difiża totali mill-Partit Nazzjonalista Azzopardi tkompli tikkonferma l-ħatfa li teżisti fuq it-tmexxija ta' Bernard Grech, hekk kif kull ma jmur qed joħroġ aktar ċar li d-deċiżjonijiet qed jittieħdu minn dawk li huma fil-fer estremista li tinkludi l-għaqda Repubblika fost oħrajn. Ewlieni fosthom hemm Karola Kulina u Roberta Kulina li hu ta' Repubblika u fatt magħruf fid-dar ċentrali li Karola Kulina jieħu deċiżjonijiet politiċi ewlenin b'dawn anke jiġu riflessi fl-istqarrijiet u l-pożizzjonijiet li joħroġ bihom il-Partit Nazzjonalista. Id-difiża tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' Jason Azzopardi deret ċara wkoll dakinhar li dan ħareġ ta' kiddieb wara li allega l-falz fil-konfront tal-Segretarju tal-Gabinett Rajn Spanjol. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista flok id-distakka ruħu minnu stiednu fuq il-medja tiegħu biex ikompli jiġġustifika l-kruċjata ta' mibeda li ilu għaddej biha għal diversi snin. L-istess fuq id-deputat laburista Carmelo Abela fejn Jason Azzopardi ħareġ ta' kiddieb flagranti f'libel li tilef fuq allegazzjonijiet il-Partit Nazzjonalista wkoll għamilhom tiegħu u baqa' qatt ma talab apoloġija. Minħabbek il-Partit Nazzjonalista bħal Jason Azzopardi ħareġ kontra r-riforma fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali li tħabbret ftit tal-jimilu, riforma li tilqa l-abbużi minn għodda tal-ġustizzja li l-istess Jason Azzopardi jużaħħa biex bil-gideb tiegħu jiftaħ l-inkjesti fuq kull min ifettillu għax ma jaqbilx miegħu.